Spazju mużikali fis-sede tal-Aqda Kazim Banda San Filip ġdid se jservi bħala ċentru ta' talim tal-mużika l 20 ta' studenti. Investiment 20,000 euro kull sessjoni f'din is-sede se takkomoda mal-25 student. Il-proġett tar-restawr tal-kamra kien jinvolvi tikħil u żjaba neċessarja acoustic treatment sabiex jgħin li l-istudenti jikkonċentraw mingħajr tfixkil u anke vetrina apposta sabiex fiha jitqiegħdu l-istrumenti u l-kodba li jintużaw għat-talim. Ingħatat ukoll attenzjoni għal kuluri, id-dawl u l-organizzazzjoni tal-ispazju sabiex jinħolqu b'tali mod li għanqlu l-kreattività u li maħabba għal-mużika. Il-President tas-Soċjetà Mużikali Banda San Filip, Filip Xortino, għalli l-ewwel grupp ta' studenti tal-mużika li se jużaw din is-sala se jkunu qed jiggradwaw u jibdew iduqqu l-istrumenti tagħhom fis-snin li ġejjin. Dan huwa spazju ġdid illi s-soċjetà iddeċidiet illi tirrinnova sabiex inkunu nistgħu nilqgħu it-tfal li jitgħallmu il-mużika f'ambjent aħjar u ambjent akustikament trattat sabiex titgawda l-ħoss ta' dak li jkunu qegħdin idoqqu. Fit-tagħlim tal-mużika għandek l-element ta' li jdoqqu flimkien, jitgħallmu jdoqqu flimkien. Jgħidula ensemble room illi ħanużawha biex daw it-tfal li jkunu ġiġa maturaw fl-użu tal-istrument issa ikunu jistgħu jibdew idoqqu flimkien. Dan il-proġett bl-isem Indoqqu flimkien spazju l-ensemble mużikali fil-qalba tal-komunità kien iffinanzjat mill-Voluntary Organizations Project Scheme tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Mauro Paċ Paraskandolo għalli dan l-investimenti tejjeb l-esperjenza mużikali u soċjali f'Ħanżebuċ. Proġett li taħt l-iskemi tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat l-anti huwa biex ngħinu lill-laqdiet fil-komunitajiet bi proġetti siwja fil-komunità. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia qal li dan il-proġett jissimbolizza l-vjaġġ ta' kontinwità tal-Gvern fajnuna lil volontarjat li kien għadu se jibqa' ġentrali fil-ħidma tiegħu. Sostniet li fis-sena dedikata għal volontarjat, il-Gvern se jkompli jinvesti f'dan is-settur biex laqdiet volontarji jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja fil-komunità.